It-tlet suspettati li allegatament kienu l-moħħ wara l-bomba li tpoġġiet taħt il-karozza ta' Mario Scicluna fl-4 ta' Jannar illi għadda fil-Fgura ma natawx il-ħelsin mill-arrest u se jinżammu fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Lorenzo Kallus ta' 49 sena mill-Qrendi magħruf bħala l-Ħeswes flimkien ma' Jonathan Farrugia ta' 29 sena minn Birżebbuġa magħruf bħala Gianni Tanina u Paul Farrugia ta' 34 sena mix-Xajra magħruf bħala tal-Kwatru deru quddiem il-Maġistrat Aron Buġejja. Huma wieġbu mhux ħatja li wettqu attivitajiet kriminali fosthom li ħadmu jew ikkummissjonaw splussiv biħsieb li joqtlu jew ipoġġu fil-periklu ħajjat Mario Scicluna u s-sieħba tiegħu Elaine Galdes. Dawn tresqu l-qorti s-sibt fid-9 ta' filgħodu taħt sigurtà stretta wara operazzjoni ta' arrest li saret mill-forzi tal-ordni bejn il-ħamis filgħodu u l-ġimgħa wara nofsinhar. Fil-qorti il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Kitarno spjegat kif seħħ l-arrest tal-4 suspettati li wieħed minnhom ingħata l-police bail filwaqt li għall-oħrajn il-Maġistrat ikkonvalida l-arrest tagħhom mingħajr l-ebda oġġezzjoni mid-diviża. Fis-seduta ħareġ kif it-tlet akkużati huma riċedivi għal diversi sentenzi fil-passat u għalhekk il-qorti ordnat li tifriża l-assi kollha tagħhom filwaqt li tissekwestra l-proprjetajiet tagħhom. Intant, Paul Farrugia qed jiġi akkużat ukoll li allegatament kellu fil-pussess tiegħu sigaretti mingħajr dazju mħallas dan biħsieb li jiffroda lill-Gvern. Allegatament f'din l-operazzjoni instabu mal-200,000 sigarett tal-kontrabandu. Dan fil-waqt li Jonathan Farrugia allegatament instab fil-pussess ta' droga li ma kienitx għall-użu tiegħu u Lorenzo Kallus ukoll allegatament instab fil-pussess ta' pjanta u raża tal-kannabis flimkien ma' eroina. Fil-qorti iddomina skiet mit-tlet akkużati li għażlu l ma jwieġbu għall-ebda mistoqsija. Sorsi li tkellmu ma' dan l-istazzjon qalu kif allegatament il-moħħ ewlieni wara l-bomba kien Paul Farrugia l-Kwatru u ma spjegaw li hemm suspetti qawwija li Farrugia għażel li allegatament joqtol lil Scicluna sabiex ma jonorax xi negozju marbut ma' bini ta' ammont sostanzjali ta' flus bejn iż-żewġ partijiet. L-istess sorsi qalu kif allegatament hemm konnessjonijiet mal-bomba li qatlet lil Martin Kakija fis-16 ta' Jannar tal-2016. Għall-akkużati qed jidhru l-avukati Robert Montaldo, Franco De Bono, Arterat Soppardi u Christopher Kirkop filwaqt li parti ċivili għal Mario Scicluna u Elaine Galdes qed jidher l-avukat Mario Mifsud. Intant, waqt l-istess operazzjoni ġie arrestat ukoll Samuel Camilleri ta' 46 sena minn Ħalqormi li però l-investigaturi marawlu l-ebda rabta mal-każ tal-bomba. Fil-fatt, fil-qorti huwa ttella b'mod separat akkużat biss pussess ta' ammont sostanzjali ta' sigaretti tal-kontrabandu huwa ingħata l-ħelsien mill-arrest fuq diversi kondizzjonijiet.